Fil-votazzjoni għal ħatra ta' viċi kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista l-Ministru Tonio Fenech ġab 241 vot. Iżda minkejja li ma ġiex elett, Tonio Fenech se jibqa' jaħdem u jagħti servizz fil-Partit Nazzjonalista. Kemm jien u kemm Simon tajna ħafna diġà lil dal-partit. U nwiegħdkom illi sa nibqa' nagħti ħafna lil dal-partit. U ddeskriva lil Simon Busuttil bħala ħabib tiegħu filwaqt li ddeskriva l-proċess li sar fl-aħħar ġimgħat bħala wieħed importanti u li kompla jaqgħad lill-Partit Nazzjonalista. Għamiltu l-għażla tagħkom u għażiltu l-ħabib tiegħi Simon. Se nibqgħu naħdmu flimkien mal-Prim Ministru tagħna biex nersqu lejn din l-elezzjoni ġenerali u nirbħu din l-elezzjoni ġenerali. Tonio Fenech ukoll iddeskriva l-Partit Nazzjonalista bħala l-Partit tal-Bidla, partit li jikkontrasta ferm mal-Malta Labour Party. Dan huwa partit ħafna iktar ġdid mill-Labour Party. Fl-ħarnet Tonio Fenech għadda messaġġ lil ħbieb tiegħu fih dan il-partit. U nixtieq nassigurakom li sa tibqgħu il-ħbieb tal-qalb tiegħu. B'kollox kienu 884 il-kunsillieri li tefgħu il-vot tagħhom f'din il-votazzjoni, minn total ta' 888 li kienu eliġibbli biex jivvotaw.